Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġeljum Qaddis skont San Mark. Wara 6 ijiem ħa Ġesu lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni u tellagħhom weħidhom fuq ġebel għoli imwarrab u tbiddel qudiemhom. Il-biesu sar jiddi bil-bjuda li l-ebda ħassier fid-dinja ma kien jista' jagħmel bojgħod daqshom. U darilhom Elija ma' Mose li kienu jitkellmu ma' Ġesu. Qabad Pietru u qal lil Ġesu: Mgħallem, tajjeb li aħna hawn ħanagħmlu 3 għarajjex, wieħed għalik, wieħed għal Mose u wieħed għal Elija. Għax anqas ma kien jaf x'jgħid, għax kienu mredin bil-biża' u ġiet sħaba għattietom u ġeleħen mis-sħaba. Dan u ibn il-maħbub isemgħuh. U f'daqqa waħda ħarsu u ma raw lil ħadd iżjed li fl Ġesu waħdu magħhom. Huma u neżlin mill-ġebel amarhom biex ma jgħidu lil ħadd dak li raw qabel ma jqum bin il-bniedem mill-imwiet. Huma żammew il-kelma u bdew jistaqsu bejniethom x'inhu jqum mill-imwiet. Bl-ebda dubju, f'dan l-Evanġelju li ħanisimgħu f'dan il-ħadd li ġej, għandna kwadru straordinarju li jiddomina fil-qari tal-liturġija tal-lum. Għandu bħala sfond spazjali muntanja huwa miftuħ għal teofanija, ġifieri għal dera tal-glorja ta' Alla. U qabel ma nikkummentaw fuq din il-ġrajja, tajjeb li jinsemmu fuq li kien hemm xi studjużi bibliċi fosthom wieħed famuż Bultmann li ma jżommx li din il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni hija storika, imma hija dera ta' Kristu ta' wara il-qawmien u imbagħad ġiet imdaħla fl-Evanġelju fil-post fejn tinsab. Jien personalment ma naħsibix bħalu, anzi ħafna ma jaħsbuhiex bħalu, imma tajjeb li wieħed jgħid għaliex. Wieħed issib xi raġunijiet kontra dak li qalu dawn l-istudjużi. L-ewwel waħda pereżempju hija illi fid-deriet kollha tal-qawmien għandna dejjem lil Kristu assenti fil-bidu, ġifieri mhux qiegħed hemmhekk fil-bidu, imma hawnhekk għandna lil Kristu illi jażet li apostli fost l-oħrajn u jtellagħhom miegħu fuq il-muntanja. Jekk wieħed joqgħod jaqra id-deriet ta' wara il-qawmien, mhux qiegħed hemmhekk Kristu fid-daqqa u l-ħin jidher. Hawnhekk mhux qiegħda hekk. It-tieni raġuni għandna lil Mose u lil Elija li qatt ma jidhru ma' Kristu fid-deriet tal-qawmien. It-tielet raġuni għaliex it-trasfigurazzjoni hija storika għaliex fid-deriet tal-qawmien Kristu dejjem jitkellem u dak li jgħid huwa sinifikattiv ħafna. Imma fil-ġrajja ta' trasfigurazzjoni Kristu ma jgħid xejn. Ir-raba raġuni hija li t-titlu Rabbi, ġifieri Mgħallem, li juża Pietru għal Ġesu qatt ma ġiet użata f'xi testi evanġeliċi ta' wara l-kruċifissjoni. Sewwa li Kristu qatt ma sejħulu Rabbi wara l miet, imma dejjem qabel. Imbagħad għandna 5 raġuni għaliex it-trasfigurazzjoni hija storika għax Marku ma jagħmel l-ebda indikazzjoni li din mhijiex ġrajja storika. U s-sitt raġuni hija illi San Pietru fit-tieni jitra tiegħu jagħti x-xhieda ta' din il-ġrajja u kważi qisu qiegħed jgħid isma' dinja donnu bħal jiftaħar fis-sens qaddis illi hu għadda minn din l-esperjenza ta' trasfigurazzjoni. Ekku, qabel il-ġrajja hekk imsejħa ta' trasfigurazzjoni hemm ġrajja oħra illi aħna ma nistgħux ma nsemmuhiex. Din l-oħra hija importanti ħafna għaliex
it-tlieta li huma kemm Marku, kemm Mattew u kemm Luqa isemmuha qabel ir-rakkont ta' trasfigurazzjoni. Allura ta' min isemmija? Fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippi, Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu ngħidilkom is-sew hawn xi wħud li qegħdin hawnhekk li ma jarawx il-mewt qabel ma jaraw li jissaltna ta' Alla ġiet bil-qawwa. Kien qed jirreferi naturalment għal dawk it-tliet apostli. U jiena jidhirli li l-ġrajja ta' trasfigurazzjoni jridu neħduha wkoll fil-kuntest ta' dawn il-kelmiet sabiex nifhmu l-essenzjal tagħha. Is-saltna ta' Alla deret bil-qawwa kollha tagħha fil-glorifikazzjoni tal-iben ta' Alla. Sewwa. Issa Ġesu wara l-glorifikazzjoni tiegħu veru fid-deriet wara il-qawmien satluh is-sema, imma mbagħad il-glorifikazzjoni kollha tiegħu qiegħda fis-sema. Imma Ġesu lil xi wħud mill-apostli, il-Pietru, l-Ġakbu, Ġwanni, offrilhom din il-grazzja minn qabel ma mietu, u li raw daqsxejn biex ngħidu hekk mid-divinità tiegħu. L-Evanġelju jibda wara 6 ijiem. Is-6 ijiem ma jindikawx li huma simboliċi bħalma nistgħu insibu fl-Evanġelju skont San Ġwan. Madankollu xi ftit tax-xebħ hemm bejn il-ġrajja u l-ġrajja li nsibu fil-ktieb tal-Esodu meta Alla wara 6 ijiem minn ġo sħab sejjaħ lil Mosè. U l-Evanġelju jkompli jgħidilna ħa Ġesu lil Pietru, lil Ġakbu u lil Ġwanni. Ekku, dawn huma it-tliet apostli illi fil-ferma tiegħi kellhom isostnu, mhux fil-ferma tiegħi biss imma ta' ħafna oħrajn studjużi speċjalment, li kellhom isostnu lill-apostli sħabhom f'mumenti diffiċli. Fil-fatt fl-ittra tiegħu lill-Galatin San Pawl lil dawn it-tlieta isejħilhom il-kolonni tal-Knisja. Ġifieri mhux l-apostli kollha, dawn it-tlieta speċifikament, u jsemmihom b'isimhom li kienu tawh il-permess li San Pawl biex ixandar lill-pagani. Iva, allura minn fost l-apostli li Ġesu stess kien għażel għal xi okkażjonijiet partikolari, kien għax dawn mhux l-ewwel darba li jagħżilhom, kien jippreferi jieħu lil dawn biss, lil dawn it-tlieta. Min jaf forsi kienu jifhmu aktar l-azzjoni ta' Kristu. Imma żgur li t-tlieta li huma kellhom kwalitajiet li flimkien setgħu iva jissodisfaw it-tmexxija tal-Knisja. Tgħiduli Pietru pereżempju bħala il-vigarju ta' Kristu fuq din l-art, mhux hekk il-blata hekk sejjaħlu Kristu, il-blata li fuqha jibni l-Knisja tiegħu. Għandna Ġakbu, imbagħad għandna Ġakbu l-Kbir u ħuh Ġwanni li huma ulied Żebedew li minħabba il-karattru b'saħħtu tagħhom żelanti, personalment naħseb li Ġesu ma kienx jissogra jħallihom weħidhom mal-apostli l-oħra. Ġesu fil-fatt isejħilhom minħabba fek ulied ir-rat. Boanerges, hekk isemmihom. Fil-fatt għandna provi Ġakbu u l-ewwel apostlu li ta' xhieda tal-fidi tiegħu f'Ġesu Kristu bil-martirju tiegħu. Nsibuh fl-Atti tal-Apostli u bħala apostlu miet l-ewwel bħala martri. Imbagħad għandna naturalment lil Ġwanni li huwa il-preferut ta' Kristu, l-uniku wieħed mill-apostli li baqa' ma' Ġesu waqt il-passjoni sal-mewt. Mhux hekk biss, imma Ġesu għafda fidejh lill-Ommu Marija, il-Madonna, u naturalment San Ġwan l-Evanġelista huwa il-profeta per eċċellenza tal-ewwel Knisja, għax kiteb mhux biss l-Evanġelju imma l-ktieb tar-Rivelazzjonijiet. Ekku dawn it-tliet persuni f'din il-ġrajja ta' din it-teofanija jerġgħu ifakruna fil-ġrajja l-oħra tas-Sinaj fejn għandna lil Mosè akkompanjat minn tlieta oħra, Arun, Nadal u Abiju. U jkompli l-Evanġelju jgħidilna u tellaħħom weħidhom fuq ġebel Oli imwarrab. Ġebel Oli hija qed jirreferi għal muntanja. Sajdon juża
il-kelma l-antika. Il-muntanja tal-Evanġelju għalkemm mhix imsemmija, it-tradizzjoni nisranija mir-raba' seklu iżżomm li hija l-muntanja Tabor. Muntanja ta' 582 metru li qiegħda fil-Galilija. Din l-opinjoni tradizzjonali hija dubjuża ħafna għaliex it-Tabor qiegħda fil-Galilija, mentri skont dak li ġara qabel din il-ġrajja kif ukoll fiż-żewġ testi l-oħra ta' trasfigurazzjoni li nsibu f'Mattew u f'Luqa tidher ċara li ż-żona mhijiex esattament fejn qiegħda it-Tabor imma hija żona ta' Ċesarija ta' Filippi. Ma jidhirx li Kristu biddel il-post. Ekku, l-Evanġelju huma jispeċifika ġebel Oli, muntanja għolja. Issa għalkemm it-Tabor għalina tista' tfisser muntanja għolja aħna l-iktar għolja kbira hija l-muntanja l-għolja ta' Dbiġi li hija 600 pied, biss 600 pied mwiċċ il-baħar. Imma it-Tabor hija 582 metru mill-livell tal-baħar, imma mhijiex meqjusa bħala muntanja għolja. L-ogħla muntanja fil-Palestina hija dik tal-Ħermon li hija bil-ħafna iktar għolja, li hija 2800 metru. Sewwa? Jifieri hija 8 darbiet iktar għolja. Ekku, għas-sinottiċi, jifieri għal Marku, Mattew u Luqa, hemm 3 teofaniji fundamentali, hemm 3 dejriet tal-glorja tagħha fundamentali li hija il-Magħmudija fil-bidu tal-ħajja nisranija, għandna trasfigurazzjoni li tiġi fin-nofs tal-missjoni ta' Kristu u l-qawmien fl-aħħar. Din il-muntanja għal Pietru, din hija l-muntanja il-qaddisa, hekk isejħilha San Pietru. U jgħidilna l-Evanġelju u tbiddel qudiemhom. Il-kelma li juża San Mark hija metamorfothe bil-Grek, illi tfisser bidla. Imma f'dan il-każ partikolari ta' Kristu, meta ngħidu tbiddel, ifisser li n-natura divina tiegħu għattiet dik umana għal mument mistiku dawk it-3 apostli kellhom dera tal-ġenna. Għalhekk hawnhekk għandna il-kontra ta' dak li tfisser metamorfosis fil-mitoloġija Griega. Għax fil-mitoloġija Griega l-allat jieħdu l-forma umana jew dik ta' annimal, mentri hawnhekk il-kontra għandna n-natura umana ta' Kristu li tinħeba fin-natura divina tiegħu. U jkompli l-Evanġelju jgħidilna il-bisu sar jiddi bil-bjuda li l-ebda ħassiel fid-dinja ma kien jista' jagħmel bojot daqshekk. Ta' min jinnota l-lingwaġġ simboliku, bibliku tal-kelmiet il-bisu sar jiddi bil-bjuda li Marku fl-istil qasir tiegħu għaliex huwa l-iqsar Evanġelju dak ta' San Mark, imma b'dana kollu kien kapaċi jagħti dettalji xi kultant li l-oħrajn l-Evanġelisti ma jagħtuhomx. L-ebda ħassiel fid-dinja ma kien jista' jagħmel bojot daqshom. Issa dan għaliex l-abjad fl-Iskrittura huwa simbolu ta' xiex, huwa simbolu ta' għaqda mad-divin, ma' għaqda mal-Alla. L-istess fil-fatt għandna fl-Apokalissi li l-magħżulin jilbsu l-ilbies abjad għaliex għax qegħdin f'għaqda sħiħa ma' Alla. Biżgur li Marku hawnhekk kien qed jiftakar ukoll fil-profezija tal-profeta Daniel li titkellem mill-figura tal-Messija bil-bies abjad bħas-silġ jgħid il-profeta Daniel u b'xuxtu ċar bħas-suf. U l-Evanġelju jgħidilna u derilhom Elija u Mosè. Għalkemm Elija ma ħallix kitbiet bħal Iżajija, Ġeremija, Eżekiel u oħrajn, imma huwa meqjus bħala il-profeta li jirrappreżenta il-profeti kollha tal-Antik Testament. Hawnhekk Elija imma mhux qed ifakkarna fil-profeti, imma pjuttost f'dak li fil-mentalità tal-poplu talla kellu jiġi
bħala il-prekursur tal-Messija. Mela, id-dera ta' Elija hija konferma oħra bħal Ġwanni l-Battista waqt il-Magħmudija fil-Ġordan li Ġesu huwa il-Messija imwiegħed. Għaliex qabel il-Messija kienu jasbu li kienu jemnu li kellu jiġi il-profeta Elija. Mosè huwa dak li jirrappreżenta l-liġi mhux hekk, għaliex Alla miegħu kien li wettaq il-Patt tas-Sinaj, l-10 kmandamenti u kmandamenti oħrajn. Imma hawnhekk id-dera ta' Mosè tikkonferma li Ġesu huwa il-profeta imwiegħed fil-ktieb tad Deuteronomju għax insibu miktub profeta bħali minn ġonofsok minn fost ħutek iqajjimlek il-mulej Alla tiegħek. U l-Evanġelju jispeċifika li kienu jitkellmu ma' Ġesu dawn it-tnejn, Mosè u Elija. Marku u Mattew ma jgħidulniex x'kien id-diskors bejn Ġesu, Mosè u Elija. Dan Luqa biss jgħidu għax jgħid kienu jitkellmu fuq it-tmiem ta' Ġesu f'Ġerusalemm. Jiġifieri Ġesu bit-tluħ tiegħu fis-sema kellu jerġa' jidher fis-seb tal-glorja eterna tiegħu, seb li jgħaddi jissupera bil-ħafna il-qawwa tal-profezija u tal-liġi. Imbagħad l-Evanġelju jgħidilna qabad Pietru u qal lil Ġesu Mgħallem, tajjeb li aħna hawn ħanagħmlu 3 għarajjex, wieħed għalik, wieħed għal Mosè u wieħed għal Elija. Pietru jixtieq mingħajr telf ta' żmien jissetilja kollox u jsib is-sliem u l-glorja tal-għid mingħajr ma jgħaddi mir-randan tal-ħajja bi-triqtu imdalma miġuwa bis-silenzju ta' Alla, bil-passjoni u l-mewt. Fuq kollox, qabel din il-ġrajja niftakru kif Ġesu kien ħabbar li kien hemm xi wħud minnhom illi ma kinux ħajaraw il-mewt qabel ma jaraw is-salta ta' Alla fil-qawwa tagħha. Għalhekk jista' jkun illi Pietru hawnhekk ftakar f'dan il-kliem. Imma naturalment it-tinda l-għarix tal-preżenza ta' Alla illi tfakkarna fil-festa tat-Tinet li kienet din il-festa kienet marbuta mat-tama messjanika kellha titwaqqaf bis-sagrifiċċju ta' Kristu. Ekku Pietru għadu ma jistax jifhem. U min seta' jifhem? Il-passjoni li ftit qabel kien ħabbar Ġesu. U f'din l-okkażjoni Ġesu saħansitra kien qallu itlaq lem ja xitan, hekk kien qallu ftit qabel. Hawnhekk Pietru jirrappreżenta lilna il-koll meta tiġina l-idea li nieħdu xi shortcut għal-lejt definittiv għall-ġenna. Iżda bħala Abrahm iridu ngħaddu mill-widien imdalma tat-tiġrib, tal-prova lejn il-muntanja tas-sagrifiċċju. Bħal Kristu rridu ninżlu allura fil-pjanura ta' ħajjitna lesti biex nitelew l-olja tal-Kalvarju, dak li qegħdin nipprattikaw bħalissa aħna fi dan iż-żmien qadis tar-Randan, imma fuq dan kollu hemm lejt, hemm il-ħelsien tar-Ruħ. U l-Evanġelju jkompli jgħidilna għax anqas ma kien jaf x'jgħid għal Pietru, għax kienu imredin bil-biża'. Marku jagħtina r-raġuni għaliex Pietru kien qal dak il-kliem. Il-biża'. Ekku, dan il-biża' jista' jkun il-biża' qaddis. In-natura umana tagħna ma tiflaħx għal dera bħal din, ma jistax ikun. Ekku, dan il-biża' mhuwiex allura effett ta' twerwir, imma huwa effett ta' dnub tagħna quddiem il-qdusija l-aktar pura divina. U għalhekk dan il-biża' ukoll iġalna nitbedu mitbatija li dwarha ftit qabel kien tkellem Sidna Ġesu Kristu u Pietru ma fehmuhx. U ġiet sħaba għattietom jgħidilna l-Evanġelju u din il-frasi tfakkarna żgur fi frasi oħra tixbaħha li nsibu fil-ktieb tal-Esodu imbagħad sebħ il-mulej ġej jammar fuq il-muntanja Sinaj u sħaba għattietu. Alla ma jidirx, Alla m'għandux ġisem. U fil-Bibbja is-sħaba allura tirrappreżenta il-preżenza qaddisa ta' Alla. U l-Evanġelju jgħidilna u ġie leħen mis-sħaba dan hu ibni l-maħbub jisemgħuh. Ġesu Kristu li ben ta' Marija huwa tassew
liben ta' Alla u mhux f'sens figurattiv, ġifieri mhux qiegħed hemmhekk bħal qisu jirrappreżenta lil Alla le. Imma huwa liben naturali. Il-kmand ta' Alla isemmewh iridu nifhmuh fil-vers li jiġi wara. Jgħidilna hekk u f'daqqa waħda ħarsu u ma raw lil ħadd iżjed li fil-Ġesu waħdu magħhom. Ekku il-fatt li malli semgħu il-kelmiet u ma raw lil ħadd aktar ħlief lil Ġesu bin-natura umana, tfisser li din ix-xewqa qaddisa hija indirizzata lil Pietru u lil sħabu sabiex iżommu sħiħ f'dawk il-momenti diffiċli li ftit wara kellhom iġarbu. Imma wkoll aktar tard kienu ġejjin momenti korro ħafna fuq il-Knisja ta' Marku, il-Knisja ta' Ruma, li tagħha Pietru kien isqof. X'kien dan il-moment ikraħ? Il-persekuzzjoni ta' Neruni. Il-persekuzzjoni ta' Neruni. Ekku, u dan jikkonfermah Pietru fit-tieni ittra tiegħu u Ġwanni fl-ewwel ittra tiegħu. Mela, il-leħen misħaba dan u ibn il-maħbub isemmewh ifisser li Alla qed isejħilna sabiex li Ġesu bin Marija nisemmewh mhux għax huwa bniedem jew profeta bħalma ġew qablu jew wieħed li jfejjaq, imma huwa persuna divina u għaldaqstant huwa aqwa minn kull tiġrib li nistgħu niltaqgħu miegħu. Ġesu għax huwa persuna divina allura isejħilna għal ħajja eterna glorjuża wara t-tiġrib ta' din il-ħajja. U l-Vanġelu fl-aħħar jgħidilna huma u niżlin mill-muntanja amarhom biex ma jgħidu lil ħadd dak li raw qabel ma jqum bin il-bniedem mill-imwiet. Għal darba oħra bħalma fil-fatt kien ġara wara l-istqarrija ta' Pietru ftit qabel din il-ġrajja, Ġesu jikmanduhom bisħieħ għas-silenzju, għas-skiet, biex ma jgħidu xejn. Imma din id-darba Ġesu ipoġġi limiti għas-silenzju, ġifieri mhux tgħidu xejn qatt, le ma jpoġġi limiti qabel ma jqum bin il-bniedem mill-imwiet. Ekku Ġesu kien jaf li l-apostli ma setgħux jifhmu il-misteru ta' dibatija li kien meħtieġ biex hu jikseb il-glorja. Għaldaqstant il-ġrajja ta' trasfigurazzjoni li jitħabbira minn qabel tal-glorja tal-qawmien ta' Kristu kellha tiġi imħabbra mill-apostli mhux qabel imma wara il-qawmien. U l-aħħar vers tal-Evanġelju huwa huma żammew il-kelma u bdew jistaqsu bejniethom x'inhu iqum mill-imwiet. Ħadd ma kien jaf x'inhu qawmien mill-imwiet. Hemm differenza bejn qawmien mill-imwiet u Ġesu li qajjem lil xi wħud mir-raqda tal-mewt. Bħal fil-każ ta' ħabibu Lażru jew it-tifla ta' Ġajru jew liben tal-armla ta' Najn. Hemm differenza kbira. Dawk li semmejt wara xi ftit żmien reġgħu mietu. Imma meta Kristu qam mill-imwiet qam biex ma jmutx aktar. Għal dan il-qawmien aħna l-koll imsejħin. Ċertament bl-espressjoni, anzi bl-esperjenza ta' trasfigurazzjoni dawk it-tliet apostli inbidlu. Għall-inqas issa jafu li qed jimxu mhux sempliċement wara xi profeta, wara xi predikatur, jew personaġġ importanti, jew wara mgħallem, imma jew wara l-Messija, le, imma qed jimxu wara xi ħadd pur u glorjuż, divin. It-tliet apostli għandhom f'qalbhom daqsxejn ta' lampa sigrita it-trasfigurazzjoni. U aħna wkoll permezz tal-għid li niċċelebraw fuq din l-art, jiġifieri id-dawl tal-fidi li beħ nistqarru il-fidi tagħna f'Ġesu, għandna dik il-lampa sigrita fir-ruħ tagħna. Lampa li mhux lakemm tispjega iżda qiegħda hemmhekk biex tfakkrilna l-għid perfett li qed jistennina fih dan il-missier.